F'ħabbret il-mewt ta' Joseph Buttigieg, professur emeritu fl-Università ta' Notre Dame fl-istat ta' Indiana fl-Istati Uniti. Huwa kien ilu jgħix fl-Amerika għal snin twal u huwa missier is-Sindku Malti Amerikan tal-Belt ta' South Bend fl-istess stat, Pete Buttigieg. Huwa kellu 71 sena. Kien ibnu Pete li b'messaġġ fuq Facebook esprima d-dieqa tiegħu għat-telfa li ġarbet familtu. Huwa spjega kif missieru sib nfakkar għall-imħabba li kellu għal-ħajja u għall-passjoni li kellu. Il-Ministru Evarist Bartolo kien jafu mill-qrib, attenda mal-Professur Buttigieg l-Università ta' Malta fis-sebgħinijiet. F'kumment ma' News huwa qal kif il-Professur Buttigieg għamel studji kbar dwar il-filosofija politika u kien jitħabat ħafna biex jaqra ċertu kotba li dak iż-żmien kienu ċensurati. Iżda minn barra li kellu intellett kbir, il-Professur Buttigieg kien bniedem li kien jisħaq fuq il-ħsieb, ir-rispett lejn l-umanità u l-ġustizzja soċjali. Joe Buttigieg min jafu mhux għax-xogħol biss fl-akkademja, imma bħala persuna huwa kien bniedem ta' umanità kbira, ta' moralità kbira. Bħala żgħażagħ niftakarna l-Università aktar minn 45 sena ilu, grupp minna li namlilna ħafna ġid għaliex għallimna valuri kbar li namlu sewwa niftakru fihom biex ngħixuhom. L-iktar memorja li tibqa' stampata f'moħħ il-Ministru Bartolo hija l-qalb tajba li kellu Professur Buttigieg. Jiftaħ qalbu u bil-sima tiegħu, bil-qalb tajba tiegħu, bil-mod ta' kif kien jaħseb u kif jitkellem dwarna b'mod profond, kien bniedem ġenerus immens. It-tifel ta' Buttigieg, Pete, qiegħed jikkunsidra li jitfa' l-kandidatura biex isir il-President tal-Istati Uniti. Il-Ministru Bartolo sostan il-kwalitajiet tal-Professur Buttigieg huma viżibbli fil-valuri u fil-kawżi li jemmen fihom ibnu. Jekk wieħed isegwi ftit anke dan iż-żagħżugħ kemm hu profond, tinduna li huwa t-tifel ta' Joe. Jekk wieħed jaqra anke x'kiteb Pete dalgħodu kien in-nofs ta' nar tagħhom tal-bieraħ hemmhekk. Jinduna x'imħabba kbira kellu lejn missieru minħabba li kien daqshekk uman, edukatur, kollega, ħabib. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.